Għandek protezzjoni tajba kontra l-ħażin u l-periklu spiritwali? Meta Ġesu kien ittentat mix-xitan fid-deżert, u rebaħlu permezz tal-ubbidjenza tiegħu għar-rieda tal-Missier. In-nies li kienet tersaq lejn Ġesu bil-fidi u kien jagħtihom il-vera libertà mill-ħakma tad-dnub u mill-forsi tal-ħażen u tad-dlamijiet. Fil-qari tal-lum naraw kif l-awtoritajiet reliġjużi ta' żmien Ġesu kienu wisq medija fuq il-liġijiet u s-sistemi reliġjużi tagħhom biex jinbidlu u kienu superbi wisq biex jissottomettu lilhom infushom għal Ġesu. Żammew riġidu fl-osservanzi tal-liġijiet ritwali tagħhom u naqsu milli jgħixu dak li kien tassew l-essenzjal, jiġifieri li jaqdu d-doveri tagħhom tal-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Minħabba li l-Fariżej u l-kapijiet reliġjużi l-oħra ma kinux jgħixu skont kif ridhom Alla, il-poplu li raw Ġesu dak li ma ridux jaraw il-Fariżej kienu spiritwalment mitlufa u bil-ġuħ għal Alla. Ġesu issodisfa il-bżonnijiet tan-nies li jemmnu fih u ton fidi u tama ġdida fis-salvazzjoni ta' Alla għalihom. Kull fejn jixxandar l-Evanġelju, is-saltna ta' Alla tiġi manifestata u tingħata il-libertà vera lil dawk li wieġbu bil-fidi u l-fiduċja f'Alla. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju biex fi żminijietna ħafna isibu il-vera ferħ u ħelsien f'Ġesu Kristu? Mulej, għamel li s-salbna tiegħek tasal għand kull min jinsab imġarrab u fid-dlam. Imla lill-qalbi bil-ħniena u t-tieba tiegħek li kull min iħossu waħdu, imġarrab u lejn dawk ta' madwari li ma jafux bimħabtek u bil-libertà li tatina ent. Użani biex inwassal l-aħbar it-tajba tal-ħniena u l-imħabba tiegħek. Amen.